Il-Prim Ministru qiegħed jinsisti li se jkompli jibni fuq id-dil tal-isptarijiet li diġà ġie kkundannat mill-Awditur Ġenerali, dil li kien iffirmat mill-Gvern Laburista mal-Vitals wara dik l-Awditur Ġenerali sejħilha konfoffa, dil li minn Vitals kien għadda għal Stewart Healthcare li jista' xorta baqgħu ma għamlu ebda investiment. VGH hija storja għalija, Stewart Healthcare hija storja kompletament differenti. U fil-waqt li f'dan il-moment kif jafu ħafna għaddejjin f'diskussjonijiet ma' Stewart Healthcare sabiex wieħed jagħmel reviżjoni ta' dak il-ftehim ukoll, jiena nemmen ukoll li Stewart Healthcare taw servizz li f'okkażjonijiet kien hemm fejn seta' jiġi mtejjeb, għamlu tajjeb ukoll jekk wieħed iħares lejn x-xogħol li għamlu Għawdex, inkluż l-iżvilupp li għamlu f'Għawdex, hemmhekk huwa mudell ta' kif verament isiru l-affarijiet u hemm fuq xi wieħed jibni u fuq xi wieħed ikompli tejjeb. Robert Abela kien qiegħed iwieġeb għal numru ta' domandi mill-ġurnalisti meta ġie mistoqsi dwar il-famuż Memorandum of Understanding li għadu mitluf u ħadd ma jaf fejn jinsab. Immedjatament anke wara li saret id-domanda min-naħa tagħkom u wara li ħareġ ir-rapport tal-Awditur jien tajt direzzjoni ċara li dak id-dokument irid jinstab. But it must be somewhere more than Enterprise, Economy Ministry should both have copies. Jien għamilt pożizzjoni ċara dak id-dokument irid jinstab u tajt deadline sal-lum biex jinstab. Meta saqsejnieh jekk hux gburi b'dan id-dil li kien sar li wara kollox jitratta is-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi, il-Prim Ministru ġibna b'dan il-mod. Però dil bħal dan jinkludu wara kollox is-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi. Id-dil bejn il-Gvern u l-Vitals xi ħaġa bħal din ma tinkwetakx dil bħal dak, dil skandalus bħal dak. Diġat illi il-rapport tal-Awditur Ġenerali li għajjem li preokkupazzjonijiet li m'iniex sodisfat bihom. Wara rapport ibes li kundanna l-ftehim li għamel il-Gvern meta bih it-tlet sptarijiet pubbliċi, l-Assoċjazzjoni tat-Tobba u l-UHM Voice of the Workers insistew mal-Gvern biex jirtira l-kuntratt issa stess u ma qalu li l-kuntratt huwa wieħed iffizzjat u qatt ma kellu isir. Iżda mit-tweġibiet li tagħna Robert Abela t-tnejn filgħodu kollox jindika li l-Prim Ministru assolutament ma jridx iwaqqa' dan id-dil li qed jiswa lil poplu Malti u Għawċi miljuni kbar. Intant wara li ħareġ ir-rapport tal-NAO, il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Adrian Delija għalli dan kollu jikkonferma dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista li l-proċess tal-għażla kien wieħed miżawt fid-difetti. Fir-rapport tiegħu l-Awditur Ġenerali jgħid li l-eżerċizzju kien wieħed superfiċjali, il-kriterji li fuqha saret l-għażla kienu soċċettivi u li kien hemm nuqqas serju meta l-Gvern għamel ftehim mal-Vitals qabel ħarġet is-sejħa għall-offerti.